Christa Formosa, it-tfajla ta' 23 sena mill-Iklin li kmin is-sibt filgħodu kienet involuta f'inċident ta' traffiku f'Burmarrad, tilfet il-battalja mal-mewt. Dan wara sigħat tiġġieled tal-ħajjita fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. Hija tilfet ħajjita mat-tokki tal-11 tas-sibt filgħaxija. Iż-żagħżugħa kienet għadha kemm rifset l-għadba tal-karriera tagħha, hekk kif kien biss ftit tax-xhur ilu li ggradwat bħala social worker. Fl-aħħar snin bdiet timmudella, deċiżjoni li ħaditha xprunata mill-esperjenzi li għaddiet minnhom tul ħajjitha, kif kienet qalet istess f'intervista li kellha. Esperjenzi tal-ħajja partikolarment ma' ħbieb li kelli li għalkemm kelli diversi ħbieb, kien hemm ċertu individwi ma kienux ġenwni nħossni tajjeb fuq innifsi, ma kontx bqajt nemmen daqshekk fija nnifsi u ma kontx bqajt daqshekk konfidenti. Tkellimna ma' Sur Rossi, il-persuna li rat il-potenzjal fiha u avviċinata mal-ewwel. Kont rajta tifla grazzjuża minn fuq il-Facebook u kont intqajt magħha u ovvjament kienet ġiet u rajt organizzata brava, tifla ta' talent ħafna. U ovvjament bqajna naħdmu flimkien tuħu sehem fl-attivitajiet u l-ewwel fashion show li kellha l-competition kienet għamlet suċċess ukoll għax kienet akkwistat riżultat tajjeb ukoll. Su ħaditna lura 3 snin għall-ġurnata li fiha ltaqgħet ma' Christa l-ewwel darba. Stqarret li mal-ewwel rat fiha potenzjal kbir. Tiġi kull meeting li kien ikolli, ġifieri dejjem tniżel in-noti, però t-talent li kellha kienet ġentili ħafna u kif rajna anke mill-maġġoranza li tellaw post fuqha fuq il-Facebook xieren ta' nies li kulħadd posti anke ritratti tagħha, jiġri hemmhekk tara kemm kienet maħbuba din it-tfajla. Fost l-ewwel messaġġi ta' kondoljanzi, ħasda u rakkonti ta' tifkiriet kien hemm dak ta' waħda mill-aktar ħbieb qrib tagħha li qalet hekk. Kont fajla b'qalb speċjali, illi lejl niċċassa u nħares lejn il-mobile li nistenna xi messaġġ minn għandek u tgħidli li kollox se jkun sew. Ma nistax inniżilha li ħallejtni hawn, meta sad il-ġimgħa stess konna qed niddiskutu l-ħruġ tas-sajf u l-futur. Ħabiba oħra rrakkontat kif kienu joħolmu flimkien dwar il-jum tat-tieġ li lieli li qattaw flimkien u l-jiem ta' studju fl-università. Ħafna kitbu li se jibqgħu jiftakru lil Christa d-bissima ġenwina tagħha u għall-qalb tad-debb li kellha. F'messaġġ skiet iżda qawwi, l-Rus tagħha kiteb li diġà qed iħoss ħafna n-nuqqas tagħha u li dejjem se tibqa' f'qalbu. Miegħu ingħaqad huwa li tella ritratt tagħhom flimkien meta kienu żgħar. Iżda minkejja li ħajjitha fuq din l-art waslet fit-tmiem, Christa żgur li xorta se tibqa' tgħix f'bosta persuni li ltaqet magħhom matul ħajjitha. Ħajja li ntemmet kmieni wisq. Nħeġġeġ dawk it-tfajliet kollha li forsi ma jemmnux daqshekk fuqhom minn nifisom u ngħidilhom li s-sbuħija tagħkom hija minn intom minn ġewwa li intkom tkunu kind-hearted, caring, responsabbli u temnu fikom innifskom u tużaw l-abiltajiet tagħkom biex tgħinu lil ħaddieħor.